Illum il-ġurnata l-Partit Laburista m'għadux il-Partit tal-ħaddiema iżda sar jirrappreżenta biss l-interessi tal-businesses. Klim l-eks kunsillieru attivist Laburista Desmond Zammit Marmara li wara tant snin ta' ħidma fih dan il-Partit Laburista ħabbar li telaq mill-partit kif ma ġeddix it-tessera tiegħu. F'artiklu li kiteb fit-Times bit-titlu Quo Vadis Labour Party huwa jistqar li ta' kuljum isaqsi lilu nnifsu kif pajjiżna sar wieħed tal-mistħija. Huwa qal li xorta għadu jqis lilu nnifsu bħala Laburist kif għadu qed jittama f'dik il-ġurnata fejn jerġa' jħossu parti mill-Partit Laburista. Iżda l-ideoloġija li qed imexxi llum il-partit m'għadux iħossu parti minna kif din ma tirriflettix dak li kien jemmen fih qabel. Huwa kien kritiku ferm ta' tmexxija tal-eks Prim Ministru Joseph Muscat fejn kellu ttama li taħt il-Prim Ministru attwali Robert Abela l-affarijiet kienu se jinbidlu, iżda dan ma seħħx. Zammit Marmara tkellem ukoll dwar il-korruzzjoni kif ġimgħa wara ġimgħa il-poplu dara li jkunu żvelati każi ġodda ta' korruzzjoni kif din issa saret prassi. Huwa kiteb dwar kif membri tal-Kabinet ta' Robert Abela kif ukoll backbenchers iddiżappuntaw lil bosta għal mod kif trattaw lil kostitwenti tagħhom kif ukoll lil pubbliku ġenerali, fost oħrajn fil-każ tad-daq tal-mużika fil-Belt Valletta. Huwa ma naqax milli jikteb dwar l-ambjent ta' madwarna kif il-Labor kemm il-darba tkellem dwar kemm dan is-settur kien wieħed ta' priorità għalih. Iżda llum il-ġurnata qed joħorġu numru ta' permessi biex jaġevolaw biss lil gbarat. Desmond Zammit Marmara semma wkoll il-mudell ekonomiku li qed iħaddem il-Gvern Laburista dik tal-ħaddiema barranin kif ukoll il-problema dejjem tikber tat-traffiku f'pajjiżna.